Teżor kulturali ġdid issa qed iżejjen il-Mużew tal-Katedral tal-Imdina. Il-Presepju Naplitan li jiċċelebra l-arti barokka u d-devozzjoni ġie inawgurat uffiċjalment u jinsab f'wirja permanenti għal pubbliku tul is-sena kollha. Il-ġenerożità tal-Monsinjur Dr. Edgar Vella bniet legat ta' fidi imħares għal dejjem. Matul is-snin il-Presepju Naplitan tiegħu ġie esebit f'diversi postijiet pubbliċi u għal dawn l-aħħar snin kull milied fil-Katedral tal-Imdina. Iddeċidejt li niddona nagħti b'donazzjoni il-kollezzjoni kollha lill-Mużew tal-Katedral biex jibqa' esibit permanentament fil-Mużew tal-Katedral. Jiġifieri issa dana sar parti mill-kollezzjoni mużeali tal-kapitolu hawnhekk ġew l-Imdina u allura jista' jitgawda l-ġenerazzjonijiet li ġejjin minn ħafna nies illi toġobhom l-arti presepjali, l-arti barokka u dawk l-affarijiet li huma verament sbieħ. Il-presepju fih 300 figurin tas-seklu 18. Il-Presepju Naplitan huwa presepju l-ewwel nett oriġinali ħafna u spettakolari għaliex in-Naplitani għarfu jaqbdu l-episodju tan-Natività minn Betlem u jġibuha fil-belt tagħhom ta' Napli. Anġli bdiewa, negozjanti u nobli jgħixu flimkien f'dan il-presepju f'armonija u jirriflettu l-enerġija tal-ħajja Naplitana fi żmien tar-rejiet ta' Bourbon. Id-daqsu l-ħila li biħsar jagħmluh wieħed mill-iktar proġetti kulturali sinifikanti f'pajjiżna li jattira mhux biss lil fidili nsara iżda wkoll lil dawk li jħobbu l-istorja, l-arti u l-ġmiel tal-kreattività umana.